Act Now. Għadġiċi issa huwa l messaġġ li rridu jwaslu għatta personi li s-sib fil-ħodu il-taqaw f-Sanġiljan. Bilan il immedjata dwar it tibdil fil-klima. l attività organizzata mill movement graffiti, l-alternativa demokratika, zminijietna leħen u l-kooperativa għommerġ ġust, saret biex titqajjem kuxjenza dwar l-importanza li kunem azzjoni internazjonali fuq il-fenomenu ta' tibdil fil-klima. Chris Mitzi, reprezentant tal-organizzazzjonijiet non-governativi, spiega kif waslet fit mim tagħha l-kampanja bl ta' inqas paroli u aktar li kienet mifruxa fuq tal-ġimgħat. Favorite news taqsel li Chris x x'sinifikat għandu is-summit ta' Copenhagen. Is-summit ta' Copenhagen huwa sinifikanti ħafna għaliex għaliex il-mexxejja tad-dinja kollha f'summit wieħed u li hemm il-potenzjal li f'dan is-summit hemm ikun hemm ċifri u għu samet li għu s-sinifikanti ħafna li għat jjonissoni d-durari ġraw bħalu f'dal-ħar zminijiet. Staqsejni hu kol jistaj kollum dawn l-għaddit b'attivitajiet bħal dawn. Bħala għaddit non-governativi jem il vuċi tani li kunem miktar awareness mannis nies l-publiku ġenerali. U li meta kunem awareness mal l-publiku ġenerali miktar ċans ta' presġjeru kunem miktar ċans ta' tibdiliet fil-deċizjoni li għattiet jadu madwarna. L-organizzazzjoniet li ħadu sem fl-attività f'Sanġiljan u rewit ħassib taħħom fuq il rezultat previst mis samet ta' Kopenhagen. Fejn ftejim finali mux mistenni kun finalizzat f'Kopenhagen, fil-waqt li xientisti għet rekomandaw li l-emissionijiet jitnaqsu bi 25-40% sa' s-sena 2020, jider li dawn il-rekomandazzjoniet mux sejn Kellima l-alternativa demokratika Ralf Kassar talab biex tittieħed azzjoni għas-sorsi az ta' enerġija aktar nadifa. Mhux biss minħabba t-tibdil fil-klima, iżda wkoll biex intejbu l-kwalità tal-arja, is-saħħa tal-poplu u biex n-naqsu d-dipendenza ta' Malta fuq l-enerġija kombustibbli. Kassar semma li Malta għadha l-bot ħafna mill-miri tal-Unjoni Ewropea li 10 tal-enerġija ta' Malta tiġi minn sorsi alternattiva sal-2020 Michael Brigulio, chairperson tal-Alternativa Demokratika, ikkritika l-partiti politiċi l-gbar, meta stqaj li hemm bżonn li dawn iħarsu lejlanijiet li jintlaħqu fit-tul. Sinifikanti għax dan huwa ċans biex id-dinja tieħu azzjoni konkreta kontra t tibdil fil-klima. Mod konkret, jekk Malta l-baħar jolha b'nofs metru jew metru, nistgħu ngħidu li ħanitilfu ħafna mill-bajjiet, ħanitilfu ħafna art u dan ħajkun ta' dannu mhux biss ekoloġiku imma anke x-xogħol tan-nies. L-industrija tat-turiżmu tieħu daqqa ta' Intant, il-Ministru tal-Rizorzi u Affarijiet Rurali, George Pulicino, attenda għal film qasir dwar it-tibdil fil-klima bl-isem ta' Beat the Change.